Dalgħodu s-sok tal-proċess ta' tqassim tal-voti, proċess li qed isir kuljum bejn it-8 ta' filgħodu, s-7 ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija. It-tqassim tal-voti se jibqa' għaddej sal-ġimgħa 10 jew is-sibt 11 ta' Mejju skont id-distretti elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali qed tappella biex fid-djar ikun hemm persuna responsabbli illi ma tkunx taħt is-16 sena biex tirċievi u tiffirma d-dokumenti tal-votazzjoni. Waqt it-tqassim tad-dokumenti għall-votazzjoni, il-pubbliku qed jintalab jikkonferma li jkun irċieva d-dokumenti billi jiffirma fuq il-mobile provdut mill-Pulizija minflok il-ktejjeb li kien jintuża qabel. Fit-8 ta' Ġunju se ssir kemm l-elezzjoni għal membri tal-Parlament Ewropew kif ukoll l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. L-early voting se jsir ġimgħa qabel fl-ewwel ta' Ġunju. Intant il-Partit Nazzjonalista qed jissokta bil-kampanja tiegħu hekk kif fl-aħħar sigħat komplew joħorġu aktar billboards madwar Malta u Għawdex.